Jason. Jason Derulo. Get jazzy on. I'm that flight. Il-kantant Jason Derulo se jkun Malta għall I Love MTV. Ismu bħad-diski tiegħu żgur li huwa magħruf ma' ħafna, speċjalment mal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And they play for you, girl. Derulo kiseb il-fama internazzjonali għall-ewwel darba bid-diska What You Say. Wara baqa' joħroġ diski li telgħu fil-quċċata tal-klassifika bħal Trumpets, Wiggle, Talk Dirty, Marry Me u In My Head. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Bi kważi 2 biljun hit fuq YouTube u 27 miljun persuna segwih fuq il-medja soċjali, ir-raba' album ta' Derulo mistenni joħroġ ix-xahar id-dieħel. Dan wara li din is-sena diġà bdiet iżid mal-istorja ta' suċċess tal-kantant. Bid-diska ġdida tiegħu Want to Want Me diġà qabżet 23 miljun hit fuq YouTube. Għal I Love MTV li se jsir fis-7 ta' Lulju se jkun hawn ukoll Martin Garrix u Jazz Glynn.